Is-sibt filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Ħattar tingħatat l-aħħar tislima lil Vini Vella li kien l-aħħar ikona tal-Belt Valletta mill-epoka maġika ta' Pjazza Reġina u Strada Stretta. Vini miet l-erba' li għadda fl-età ta' 96 sena u kellu 3 tfal. Fiċriki mużikali Vini Vella kien meqjus bħala surmast uniku u leġġenda mużikali. Waqt l-omelija Vini Vella ġie deskritt bħala raġel umli u li dejjem kien ikellem lil kulħadd. F'ħajtu huwa kien jiddedika l-ħin għall-mużika li tant kien iħobb kif ukoll kien jiddedika l-ħin lil familtu. Intqal ukoll li Vini Vella kien ibiddel il-mumenti ordinarji f'memorji straordinarji. Tul ħajtu huwa uża t-talent tiegħu sabiex iferraħ, ifarraġ kif ukoll jispir lil dawk kollha li kienu jisimgħu il-mużika tiegħu. Fl-omelija ntqal il-mużika kienet mera ta' qalbu u kien idoq passjoni u dedikazzjoni kbira fejn bil-valur li kien iħaddan kien jitrażmettihom fil-mużika. Intant il-band tiegħu Vini's Blue Jackets kienet iddur kull rokna tal-kapitali bil-mużika ta' Vini Vella tiddomina għal kważi 3 deċenji mis-snin 50 sa snin 80. Vini u l-orkestra tiegħu daqqew ma' kantanti magħrufa bħal Bobby Solo u Albano u kellu esperjenzi barra minn pajjiżna fil-waqt li da anke quddiem ir-Reġina Elisabetta II.